Fis-sensiela qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Nsalmilkom u nilqakom għal episodju 25. F'episodju 24, il-Riema malli Anton Barbara għarrafhom illi reġiment soldati kien ser jaħbad għar-rabtin, inaqdu u kienu ta' fema waħda illi jagħtuhom daqqatit taħt it-tmexxija ta' Sur Slaw. Sur Slaw u sħabu xorta waħda tħasbu dwar jekk kellhom x'saħħa biżejjed joħduha mal-Franċiżi, għalhekk ġiethom f'rashom illi jitolbu lil ċensu Braret jingħaqad magħhom u hekk il-Riema flimkien mal-Kalkariżi jaħbtu għall-Franċiżi huma u telgħin ir-Rabat. Ir-reġiment Franċiż kien fih għaxqa ta' raħtiela lejn ir-Rabat, armat sa snienu imżejjen bl-isbaħ uniformijiet u armi. Imma Ajla kien intabaħ b'dak illi kellhom f'rashom il-Riema u l-Kalkariżi. Is-Sur Slawgat inqeda b'daqsxejn ta' tfajjel illi ġelu jitla fuq torri qadim fuq l-orja tas-Samra ixejjer ċarruta ħamra malli reġiment jasal qrib it-turretta. Mas-sinjal beda jseħħ il-ħbit tal-Maltin fuq il-Franċiżi. Tajt il-Maltin iseħħilhom iġibuha żewġ meta jiġu sider ma' sider mal-Franċiżi. Naraw. Iżda s-soldati Franċiżi imħarġin tajjeb fis-sena tal-gwerra ma nfixlux u anqas qataw qalbhom, bajta li twaħħax fuq fommhom u bl-armi maħfunin tajjeb f'idejhom, b'salt wieħed qabżu l-ħitan ta' sejjieħ u ġew sider ma' sider mal-Riema. Għamet taqtija blaħniena. Il-Franċiżi kienu nies taħila u jafu jinqdew bl-armi, imma l-Riema kienu f'dadija li twaħħax. Iż-żewġ tajfiet inxtaħtu fuq xulxin bħal il-pup feroċi. Il-Franċiżi jinfdu bil-bajonetti u jaqsmu l-irjuż biċ-ċib tal-azzarini, fil-waqt il-Maltin kienu jfajru bl-istanek, jaħsdu bl-imnieġel jew itaqbu bl-imniedri. Lil kull min jiġi qudiemhom u kollha f'daqqa jgħidu għajjat tal-ġen jisqtu xulxin u jonfħu qishom barrin fl-arena. Is-Sur Slawgat, wiċċu aħmar skorfna, arqan xraba għajnejh tajru xrar u jileġ bħal minfaħ, kien jiġri lawn u len nifajjar bix-xabla jħeġġeġ u jagħmel ħila lin-nies tiegħu. Salvu ċirja kien f'dadija ma jara xart. Wara li spara żewġ kubetti tal-kaċċa li kellu, qabad waħda minnhom il-kanna u beda jdawwara b'saħħa ta' ġorf fuq l-irjuż. Għall-ewwel kien jgħajjat biex jagħmel ħila lil sħabu, iżda mbagħad telatlu oqla fi griżmeħ u ħanqitu. Anton Barbara inxtaħet fid-deffa bil-ħrara ta' qalbu kollha. Fis-saħna li kien fiha waqalu bħal għamad quddiem għajnejh u ma baqax iqis il-periklu, daħal qalb qatta soldati Franċiżi ixejjer u jfajjar bix-xabla u jaqbes u jgħajjat donnu invażat. Meċċi 4 Franċiżi mal-art imma imbagħad sapruhom dawwar mill-edewwa li mekkoh mal-art u tawh blaħniena u kien jitlef ħajtu kieku dovik qabela u xi 2 oħra ma nxtaħtux b'saħħa barranija fuq il-Franċiżi u ħatfuh minħalq il-mewt. Intant kienu ndarbu ħafna nies u bosta tilfu ħajjithom. Saret biċċerija tal-biża u l-ħamrija tal-għalieqi fejn ġara t-taqbit is-saqqiet bid-dmija. Iż-żewġ naħiet taw għalaw blaħniena imma ħadd ma ċeda pass wieħed, baqgħu imqabdin f'xulxin f'sakra ta' illa li tbaqbaq id-demm u twebbes il-qlub. Kienu ilhom biċċa sewwa f'taqbida bla eħda. Ħafna mill-kumbattenti sfaw minn xurin fuq il-ħamrija u t-tabib mikallef il-kapillan Karwana
Dum Pietru Pawl b'sajla, dum Piet Farrugia u assessin oħra, kienu sajrin bla nefs iduru bil-midruba. Riema u Franċiżi jikkonfortawlhom qalbhom u jħejjulhom ruhom għal quddiem Alla. Dum Pietru Pawl, li kien assis daqs ġgant, kellu jdeħ jikluh biex jaħfen xi garżuma Franċiża u minn taħt fajjar kemm felaħ fuq is-soldati Franċiżi iżda malli nstabtu mal-art. Riema jew Franċiżi kienu t-tnejn jarawh sejjer fuqhom u jdur bihom bil-ħrara u l-ħniena ta' missier. Madanakollu, l-ajjat, it-warżieq, it-tfaqqih u l-ħsejjes ta' dik it-taqbida ħarxa kien qiegħed jinstema' minħal qormi. U dawk li kienu għassa fuq il-parjan tal-mitħna tar-rieħ, meta raw dik il-qirda kollha, bdew idoqqu l-bronji b'saħħithom kollha biex ixewxu n-nies illi kienu baqgħu ir-raħal. Għamet ħamba kbira. Xjuh, nisa u tfal illi kienu baqgħu id-dar b'qalbhom it-taqtaq jistennew lil nieshom illi marru taqbida ħarġu fil-pjazzez u fit-toroq tar-raħal. Min jikbi, min jixer, dak jisħed il-Franċiżi u l-oħra titlob lil San Ġorġ jaqbes għal żewġa jew għallu lieda. Fir-raħal qamet taħbila tal-ġenn. Min jiġri l-hawn u min jiġri l-hemm, ġirieni ħabtu l-bibien, nisa jixirfu fit-twieqi jistaqsu x'kien ġara, tfal jiżelbu u jitfixklu fis-saqajn, klieb jimbħu u l-qnieben idoqqu bla għeda u l-bronni inewħu bil-qawwi donnom iħabbru li ġejja il-mewt. Ħafna xjuħu nisa u tfal tagħthom sfiċċa ma felħux jibqgħu aktar fir-raħal jistennew l-aħbarijiet, qabdu dak li sabu f'idejhom u ġrew lejn it-triq tal-mitħna biex imorru jgħinu lil nieshom. X'setgħu jagħmlu dawk in-nisa u xjuħ u tfal kontra s-soldati ta' Bonaparte mdarrijin fil-gwerer. Imma għad-dera tagħhom l-irġiel tal-qormi ħassew fawra ta' illa u xtaħtu biex ruħija akbar fuq il-Franċiżi. Dawn mhux tal-li ma reġgħux lura, iżda ta' gwerrieri qalbina li kienu inaqdu għal-nija u taw kolb li kien iġarraf kull ma jsib qudiemu kieku dawk il-qriema li waslu l-aħħar ma rifdux lil dawk ta' qabilhom. Il-miżen tar-rebħa kellu żewġ kefef mabrin indaqs. Kienu telgħin u niżlin, issa tola waħda u mbagħad titla l-oħra, skont ix-xorti tat-taqbida. Iż-żewġ naħiet kienu għamlu ħilithom kollha u ħlew saħħithom, iżda ħadd minnhom kien qatt ma seħħlu jeleb lill-ieħor u l-kapijiet ta' tnej bdew jitħasbu x'kien se jkun għażilhom. Imma f'daqqa waħda instema' ajjat, spararu ġiri, risaq minn ħdejn il-bieb ta' flada li. Il-qriema waqfu widnejhom u l-Franċiżi ħadu dexa, issuslaw nifs qawwi. X'kien inqala? X'kien inqala? Vincenzo Borġ. Vincenzo Borġ kien wasal bil-kalkariżi tiegħu. Kienu resqin bġirja ishom abdamnija l-miklubina dem tal-Franċiżi. Bil-ġiri tagħhom għajmu sħaba trab il minna kienu ħarġin ħsejjes tal-biża' bħal rat li ħabbar tempesta. Il-fizzjali Franċiżi meta lemħu dik il-mewġa ta' il-laris għalihom kif kienu mat-tnejn bit-tabtipa li qalgħu mill-qriema, derilhom illi aħjar irreġġaw lura s-soldati tagħhom biex ma jisfawx misħuqin bejn il-qriema u l-karkariżi għax is-soldat tajjeb huwa dak illi jaf iqis meta għandu javvanza jew jirtira. Aħjar jirtira minn raħ u b'saħħtu milli jintrabaħ mill-ladu u jintilef. Għalhekk dak li kien jikkmanda l-Franċiżi
ta' ordni biex it-trombetti idoqqu rtirata. U dikment is-soldati li kienu mal-min tajjeb infirdu mill-qriema, qabżu bil-ħeffa l-ħitan ta' sajjieħ u naqdu friġiment f'nofs it-triq. Ħallew warajhom għad kbir ta' mejtin u feruti iżda ma kellhomx żmien jiġbruhom għax il-Maltin kienu qegħdin jafsu sħiħ fuqhom u mal-uffiċjal lajdu għajjat l-ordni il-Franċiżi telqu jaġlu lura mnejn kienu ġew. Il-Maltin baqgħu jsusu warajhom jixħtulhom il-ġebel u jisparaw fuqhom. Iżda s-soldati ta' Napoleon ma tħarbtux, baqgħu maqudin tajjeb flimkien u dlonk iduru lura u jagħmlu n-nar fuq il-Maltin. Hekk li ħafna rġiel Franċiżi u Maltin baqgħu minxurin fit-triq ta' San Giuseppe. Il-kavallier Blacas li ftit qabel kien sellem lir-reġiment Franċiż u xtaqlu r-rebħa meta sama l-istorbju l-isparar resqin lejn il-palazz tiegħu. Xiref fil-gallerija biex jara x'kien ġara. U malli lemaħ is-soldati Franċiżi neżlin lura min-naħa tat-turretta bil-Maltin jafsu fuqhom u jilabulhom blaħniena tagħtu sfiċċa u bla ma ħasiba darbtejn daħal qabaġġ kubetta u ħareġ jispara fuq il-qriema. Ma kienx sparatura dik tiegħu. Il-qriema u l-Karkariżi malli raw dak il-kavallier jiġbed fuqhom kif kienu b'demmhom ibaqbaq għal-Franċiżi inxtaħtu b'saħħithom kollha fuq il-palazz, tafaw xita ta' ġebel u għamlu in-nar. F'radda ta' salib kisru t-twieqi u mbagħad tafaw il-bib ġewwa u daħlu qishom riefnu li jobrom u jħarbat kull ma jsib qudiemu. Il-qaddejja tal-palazz għalaw tabtipa bil-kif u dabru rashom u l-kavallier Blacas li ntebaħx kien għamel bideħ ħass demmu jiksaħ, ġismu qam xewk u qabditu ħedla. Imbagħad meta ra l-Maltin tal-għajn ħdeħ u ralhom f'għajnejhom l-għadab ta' qalbhom, għaraf illi ma kienx hemm ħnien għalih imma u kien bniedem qalbini u ma rridx juri ruħu beżan minn dawk il-pajżani li dejjem kien qishom bħala karfa, qabad ċabla u beda jxejjer fejn ħabat laqat. Darab xi 4 min-nies u meddhom fl-art. Meta raw hekk, il-Maltin intilfu, inxtaħtu fuq il-kavallier Blacas, qatta bla ħabel. Kulħadd jagħti kemm jiflaħ u għamlu treta il dak is-sinjur qalbini iżda gburi ejt. Dik it-taqtija taħdejn it-turretta qalbet folja fl-istorja ta' Malta. Il-Maltin jaqraw il-ġrajja f'dik il-folja ġdida, iżda xejn ma jqogħdu jqisu x'kien li tabidu l dik il-ġrajja. L-istorja tirreġistra dak illi jsir u tħalli barra dak illi sata jsir. Għaliha il-kieku ma jeżistix. Iżda jekk aħna naħsbu ftit dwar il-ġrajja ta' dakinhar, nintabħu li kieku l-qriema u l-Karkariżi ma ħarbtux il-Franċiżi, dawn kienu jitilgħu ir-Rabat u jrażnu l-Maltin. U kieku l-Maltin tilfu dik ir-rawwixta ma kienx isir l-imblokk, u kieku ma sarx l-imblokk kontra l-Franċiżi, l-Ingliżi ma kienux jissejħu għall-għajnuna u l-Franċiżi kienu jrabbu l-eruq u ma jinqalawx minn din il-gżira. U kieku sar dan, l-istorja ta' Malta matul l-aħħar seklu u nofs ma kienx tkun kif inhi miktuba llum. Ma kif jiġri bosta drabi? In-nies jaraw l-effetti u xejn ma jħabblu rashom dwar il-kawża. U għalhekk dik l-ewwel daqqa illi taħu niesna biex iwaqqgħu il-bandiera Franċiża illi Napoleon ħallat perper fuq din il-gżira, intilfet qalb il-ħsejjes li qajmet dik il-waqa. Dik il-lejla wara t-taqbida ġirat ħaġa unika fl-istorja ta' Malta.
barra l-Belt u l-Kotonera, il-bqija ta' dawn il-gżejjer waqgħu fidejn il-Maltin. Mill-eqdem żminijiet sa ftit ilu, Malta u Għawdex kienu dejjem taħt saltna barranija. Imma dakinhar ta' rewwixta, missirijietna kienu ħelsu mill-madmad u qabdu fidejhom il-gvern ta' Malta u Għawdex bla ma kellhom il-ħadd fuqhom u damu jiggvernaw huma għal rashom sakemm sejħu lill-Ingliżi biex jgħinuhom kontra l-għadu. U imma sakemm ġew l-Ingliżi, il-Maltin kienu jmexxu l-gżira, kienu sidien f'pajjiżhom. Kienu ħatru kummissjoni biex tmexxi l-gvern tal-gżira u kienu għażlu kmand biex imexxi l-gwerra kontra il-Franċiżi. Mewġa ta' patriottiżmu qamet fil-gżira. Kulħadd kien mixawl bil-ħrara għal art twelidu u n-nies kollha kellhom rida qawwija biex ma jħallux il-pajjiżhom jerġa' jaqa' taħt il-ħakma tal-Franċiżi. Il-poplu ħatar kommissjoni tal-gvern u wkoll Assemblea Nazzjonali. Għażlu membri tal-kommissjoni il-Markiż Vincenz de Piro, il-Konti Salf Manduca, il-Konti Ferdinand Teuma u n-Nutar Manuel Vitale. Fl-Assemblea Nazzjonali daħlu l-kapijiet tal-irħula kollha u l-kmandanti tal-battaljuni tal-kampanja. Il-poplu raħa l-kmand tal-armi kollha fidejn tnejn minn nies magħrufa minn kulħadd. In-Nutar Manuel Vitale u l-Kanonku Franġisku Saverju Karwana li bdew jissejħu ġenerali. Il-Kommissjoni ħasbet għal ħtiġijiet tal-pajjiż, għażlet inkarigati biex jieħdu ħsieb il-kummerċ, it-teżor, is-saħħa u l-ikel tal-poplu. Il-kmandanti ħabirku biex jarmaw in-nies tal-irħula. Kull raħal ġabar l-irġiel tiegħu f'battaljuni bil-fizzjali mażulin fost il-gbarat tal-post. Ħadu l-armi mill-imħażen tad-dejma u mid-djar privati. Ħafru trunċieri u dim-is-swar tal-ibliet, ġarrew kanuni mit-torrijiet ta' xtut biex isaħħu dawk it-trunċieri, imblukkaw il-Kotonera, l-Port u l-Furjana u kull raħal messu medda mid-dawra tal-imblokk u bat il-battaljun tiegħu biex iħarisa u jasses għal Franċiżi magħluqin wara swar. Il-qriema messhom jassu fuq l-olja tal-Ġiżwiti, dik il-ħodba ta' quddiem il-Knisja tal-Marsa tal-Lum, illi tiddomina l-port il-kbir u ġib taħta id-daħliet ta' ġewwa tiegħu. Hemm is-soldati tal-qormi taħt il-kmand ta' Sur Slawgat ħafru trunċieri u għamruhom barmi u kanuni u qasmu l-ases lejn u nar hekk il-Franċiżi tilfu l-użu tan-naħa ta' ġewwa tal-port u ma setgħux jimmanuvraw bla tfixkil il-bastimenti u l-bċejjex tal-gwerra li kellhom ankrati fid-daħliet tal-isla, il-Birgu u l-Karkara. Imma battaljun fuq l-armi jitlob ħtiġijiet kbar, għodot tal-gwerra, ikel, il-biż u flus, u l-qriema rġiel u nisa li baqgħu ir-raħal kellhom imiddu għonqhom biex isostnu l-battaljun tagħhom. Il-ħidma kollha tar-raħal ħadet xejra għall-gwerra. Il-bdiewa żeraw għalejjel biex jitimgħu is-soldati, l-aġġiena u l-furnara ħabżu għat-truppi ta' trunċieri kollha. Il-ħaddieda u l-mastrudaxxi għadu fuq it-tiswijiet tal-armi biss u l-burdnara indaħlu biex iġorru munizzjon u proviżjon mir-raħal għat-trunċieri. Biex jagħmlu tajjeb għal dik in-nefqa kollha, il-gbarat u l-onja tar-raħal ftehmu bejniethom, ħarġu somom ta' flus, ranu deb u fidet u sselfu fuq bini u raba illi kellhom. Bħal qriema għamlu n-nies tal-irħula kollha ta' Malta. Min qabad l-armi u mar jasses fit-trunċieri u min baqa' jaħdem fir-raba jew fil-ħwienet biex iżomm il-dawk illi kienu fuq l-armi. Il-ħajja f'din il-gżira ħadet bixra tal-gwerra. Spiċċaw ix-xalar u d-divertimenti, nqataw il-festi, waqfu d-berbiq u d-bari. In-nies daru mħasbin u siktin u medejjin fuq ħwejjeġ ta' hemm u dbatija, iżda fuq kulħadd kienet taħkem tqanqila ta' illa għall-Franċiżi u tarrieda qawwija biex jaħilsu minnhom. Ftit jiem wara li qamet ir-rawwixta,
Michel Anton Vassalli kien nieżel waħdu isu ras maqtuwa minn fleur-de-lis għal ormi. Meta wasal ħdejn il-metħna tar-riħ, resqu fuqu żewġ soldati qriema u waqfuh. Rridu jafu min kien u fejn kien sejjer. Għax is-Suslaw, il-kmand, kien qassam soldati fit-toroq kollha madwar ir-raħal biex jassu għal min jidħol u joħroġ. Dan kien għamlu billi ħal-qormi dak iż-żmien kien l-eqreb lejn il-belt u għalhekk kien hemm il-biża li l-ġagbini u l-ispjuni tal-Franċiżi li jżolqu l-barra miswar imorru jinħbew fir-raħal. Vassalli qal lis-soldati min kien u għarrafhom li kien sejjer ir-raħal biex jiltaqa' mal-ħabib tiegħu Anton Barbara. Ġan, qed tisma' bħali, isom passi. Iva, anke jien qed nisma'. Min hemm, jaqafem matlek. Min int? Jiena Michel Anton Vassalli. Ġejt tagħmel dawn. U fejn sejjer? Ġejt ir-raħal biex nintaqa' mal-ħabib tiegħi. U min hu l-ħabib tiegħek? Anton Barbara. Anton Barbara? Dak ħaġa waħda mal-kmandant, ux veru? Iva, ħaġa waħda mal-kmandant, naħseb aħjar inħalluh jgħaddi. Qal wieħed mis-soldati. L-ajutant tas-Suslaw dak? Żied liħor u kif għalhekk marmet l-azzarin wieqaf mal-ħajt u serraħ daru mal-madrab tal-bieb tal-għalqa. Is-soldat liħor mar intasab bil-qiegħda fuq il-ħajt tas-sejjieħ u Vassalli telaq lejn ir-raħal. Nista' nissokta fit-triq tien? Iva ħabib, mur għall-affarijiet tiegħek. Kif kien, kiebi u ħosbien, Vassalli ma kellux ħajra jiltaqa' ma' nies. Għalhekk għadda mill-wied, daħal fir-raħal mit-triq tal-palazz ta' Korrea u baqa' sejjer iħabbat il-bieb tas-Sinjura Barbara. Anqas li kien bil-magħmul. Dak il-ħin inqala Dovik Abela li kien ġej mill-Marsa riekeb fuq żiemel. Abela kien daħal fizzjal fil-battaljun tar-raħal u kien ġej lura biex jistrieħ wara jumejn qassa. Imma mid-dera l-aqwa xewqa li kellu ma kienx dik li sarraħ ġismu, iżda illi jfarraġ qalbu billi jiltaqa' ma' Margherita Barbara. Abela bħal Vassalli u Manduka żgħir kien mitluf wara Margherita, imma hi ta' xbejba twajba waqlija li kienet, dejjem baqgħet lura u dejjem rażnet it-tqanqil ta' qalba. Hi kellha rispettu qima kbira tliet żgħażagħ u kienet qishom mhux biss bħala ħbieb ta' ħuta, iżda bħala nies ta' ġewwa. Imma għalkemm Margherita kienet qiebsa magħha nfisha u kienet toħnoq xenqiet l-imħabba, hi kienet tħoss bħal ħlewwa li tħannen kull meta Dovik Abela kien jersaq leha jew ikellimha. Is-Sinjura Barbara laqat iż-żewġ żgħażagħ bil-ħlewwa kollha għax hi kienet isruha bħala ommhom. Staqsiethom l-aħbarijiet u qalet lil Margherita biex iġġibilhom xi ħaġa ħalli jbillu griżmehom. Dovik beda jredden u jgħid dwar il-kanuni li kellu fuq il-għolja tal-Ġiżwiti u kif kienu puntati fuq il-port biex ifarku l-ewwel biċċa tal-gwerra Franċiża illi titħarrek u semma wkoll dwar it-trunċieri li kienu ħafru mill-menqa tal-Marsa sal-bla tal-Bajda biex jimblukkaw il-Franċiżi minn dik in-naħa. U beda jfaħħar il-kmandant u l-mexxejja l-oħra tal-battaljun u jgħid kemm kienu nies qalbiena u għaqlin. Michel Anton Vassalli baqa' l-ħin kollu ħiemed u kiebi u s-Sinjura Rosanna ma damitx mandunat li hu kellu xinkwiet qiegħed iħawwadlu moħħu għalhekk biex tagħmillu l-ħila u ġġalu jiftaħ qalbu qaltlu: Michel Anton, int fejnek din il-ħabta? Ġorġu Anton, it-tnej semmewk għax ilhom ma jarawk. Vassalli tniegħat, donnu kellu qalbu miġuha. Imbagħad wieġeb: Kemm xtaqt narah lil Anton, lilu ġejt infittex. U kif għalhekk qaleb bil-ħatfa għajnejh lejn Margherita. Donnu rrid ifehma illi hi wkoll kellha x'taqsam ma' dik il-mawra tiegħu għandhom. Anton, il-ħin kollu jew fit-trunċieri jew fil-batterija. U għajla jersaq lawn da żmien? Qalet is-Sinjura Rosanna. Bħalissa jkun ħdejn it-tribuna tas-Sultan jagħti il-kelma tal-qaddis. Mela mmur infittxu hemm. Qal Michel Anton u fil-waqt li sellem bil-qima kollha ta' ħarsa taħnina lil Margherita ħareġ mid-dar u telaq lejn it-tribuna. It-tribuna hi loġġa kwadra mibnija b'sena sabiħa bl-arma ta' Sultan Pinto fuq il-ħnejja ta' quddiem u b'qampina fuq il-quċċata tagħha.
Eda, f'nofs pjazza żgħira wara bini kbir u qadim ta' żmien l-orni. Allum ser nieqaf hawn, sa ma nerġgħu niltaqgħu is-slim. Għadkom kemm smajtu silt oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuseppe Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.